Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia reġa' mar quddiem l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista sabiex jiddiskuti s-sitwazzjoni politika li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista. Dan qabel it-Tlieta filgħaxija jerġa' jiffaċċja lid-deputati nazzjonalisti fl-oħra tal-grupp parlamentari li matula jiskadi l-ultimatum li tawh id-deputati nazzjonalisti biex jgħid kif se jwarrab it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista wara żewġ telfiet elettorali kbar li ġarrab fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' The Times of Malta qalu li Adrian Delia se juża l-laqgħa tal-eżekuttiv ta' 2 filgħaxija biex jipprova jikseb appoġġ mill-eżekuttiv u jżomm postu fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista. Ingħad li Adrian Delia mistenniela b'din il-karta la darba fuq l-aġenda tal-eżekuttiv hemm id-dibattitu dwar is-sitwazzjoni politika. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lil The Times li fiċ-ċirkostanzi jista' jagħti l-każ li Delia jipprova jikseb l-appoġġ mill-Kumitat Eżekuttiv biex ikun f'qagħda b'saħħitha meta jmur quddiem il-grupp parlamentari. Il-laqgħa ser issir f'mument kruċjali għal ġejjieni ta' Adrian Delia, qal wieħed mis-sorsi fil-Partit Nazzjonalista. Adrian Delia għandu l-maġġoranza tad-deputati nazzjonalisti kontrih. Dawk kritiċi tiegħu li marru jitkellmu warajh ma' The Times qalu l-ebda manuvra mi se tgħinu biex jikseb il-fiduċja tal-grupp parlamentari. It-Times innotat ukoll li fil-jum tal-Ħadd Adrian Delia m'għamel l-ebda intervent politiku fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li l-Ħadd komplew joħorġu aktar allegazzjonijiet ġodda fil-konfront tiegħu. Adrian Delia jiffaċċja akkużi mill-eks ieħeb tiegħu fin-negozju Chris Bajada li akkużah li tefadel fuqu fuq l-eks mara tiegħu meta ddikjara li l-firma fuq riżoluzzjoni dwar kumpanija li kienu sħab fiha kienet iffalsifikata. Bajada qal li Delia għamel dan waqt li hu qiegħed jissielet għal ħajtu fl-isptar bit-tama li huwa jmut u dak li jaf jindefend miegħu. Sostna wkoll li b'dan il-pass Delia prova jħammeġ lill-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil peress li dan jiġi hu l-eks mara tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.